Il-ġlieda ta' Annabel mal-marda li ħakmita bdiet 4 snin ilu, propju fil-bidu ta' Jannar. Fit-tieni ta' Jannar bdejt sena vera hekk sabiħa ħafna. Għal Annabel, il-marda mhix kundanna, imma opportunità. Hekk saret sors fejn skoprejt li l-nifsi. Saret vjaġġ intern miegħi nnifsi fejn hekk għarraft id-djufija tiegħi, għarraft l-iżbalji tiegħi u apprezzajthom, imma għarraft il-tajjeb tiegħi u għożejtu u ringrazzjajt l-Alla ta' ħajti kollha f'dawk il-perjodu hekk, f'dak il-moment. Annabel tmur għall-kura l-Ingilterra. Hemmhekk tiġi għall-ewwel darba wiċċ imwiċċ mal-mewt. Sakemm ġew biex jitrasferuni mill-ward għall-ITU, jiena ġrat xi ħaġa fija li ma nistax nispjega, però li ġrat. Xi ħaġa ħareġ minni hekk, ħareġ il fuq u kont bla saħħa, ġifieri ma stajtx nitkellem iżjed. Eżatt ma li ħarġet dil-ħaġa minni li ma nafx x'inhi, għattilhom diġà qed inħossni tajba. Issa r-riżultati kienu kollha ħżiena. Xejn ma kien hemm li qiegħed jaħdem tajjeb, assolutament. Però jiena deep down bdejt inħossni qed naqleb għall-aħjar. 9 xhur wara, lil Annabel jgħidula li t-tumur kien jidher mejjed. Ovvjament jiena kont overjoyed, rrid niġi Malta, niċċelebra, insomma. U għamilna qoddisa ta' ringrazzjament u n-nies ġew jifirħu miegħi u l-fidi tan-nies iċċaqalqet u kellna festa siġiewi, insomma. Jiena stajt nkun fil-paċi, inkejja li ħafna drabi ħakmitni nistarmakom il-biża'. U ħajti reġgħet lura, erġgħet bdejt ngħix ħajja normali, erġgħet bdejt immur ix-xogħol, ferħana. Darba taf barra mill-uffiċċju tar-rettur hemm gabuba li fiha żewġ skrivaniji daqshekk u normalment kien ikun hemm żewġ segretarji. Darba waħda dħalt hemmhekk wara dik l-iskrivanija kien hemm tfajla. Jiena mort fuq għattilha int minit, x'inti tagħmel hawn? Għalti jiena Annabel Vassallo batni għaw il-reġistrar biex inkun is-segretarja tiegħek. U hekk rajta isa waqgħet mis-sema f'ħoġri. Għalt li jekk ma tridniex nitla' ta'. Imma wara 6 xhur, it-tumur jerġa' jitfaċċa. U hekk kelli din ir-rabja. Bdejt ngħidlu ma kif jista' jkun? Iċċelebrajla daqshekk. In-nies daru lejk permezz ta' dal-fejqan li ġibt fil-ħajja tiegħi. X'ħan ngħidulhom issa? Ta' letdown kbir, insomma. Annabel terġa' tmur l-Ingilterra għall-kura. Wara 5 xhur, Annabel tiġi lura. Iżda l-affarijiet mhumiex sbieħ. Qalu li Annabel ma fadal iktar xejn x'nagħmlu iżjed. Iżda minkejja kollox, hija Annabel li tagħmel il-kuraġġ lil ta' madwarha. Annabel is-saħħa li tina u l-kuraġġ li tagħmlilna għamlet li kambjament kbir f'ħajti jien personali. Lilna kienet tagħmel kuraġġ. Mhux aħna nagħmlu kuraġġ lilha, aħna dejjem qalbna maqsuma u tgħidilna tagħmlilna l-kuraġġ jiġifieri u le sta dan jgħaddi. Annabel dejjem trid tgħin. Hawnhekk narawha fl-istrina. 3 snin ilu kont qed nara l-istrina u ġimgħa wara dak il-ħin ftit kont naf li ġimgħa wara kien ħajkolli bżonn tal-Community Chest Fund. U Annabel għal darb'oħra tiġbor lin-nies fil-Knisja tas-Siġġiewi. Minkejja taf li se tmut, lill-Alla xorta trid tirringrazzjah.
erġajt laqqajt in-nies waqt qudiesa ta' ringrazzjament u għattilhom is-sena l-oħra jew ma nafx meta laqqajtkom għax il-mulej jagħmel miraklu miegħi. Did-darba il-mulej qed jagħmel miraklu ieħor. Irrid nirringrazzjah magħkom għal ħajti. Għaliex jiena kelli ħajja sabiħa ħafna. Bil-mart u mingħajr mart ħajti kienet sabiħa. She changed the ride for all of us. Oh, that's the power of one. Her diary found a light in the dark. A young girl's hope touched millions of hearts. Oh, that's the power of one. One grain of sand can turn the tide. One single spark can light the night. One simple dream, one gentle word, one act of love from someone can start a chain reaction. It all begins in the heart, in the power of one. While the others threw stones, he didn't judge. He moved the world with the strength of his love. Oh, that's the power of one.